Eluf ta' persuni ħonqu t-toroq tal-Belt Valletta biex isemmaw leħinhom kontra d-deċiżjonijiet tal-Gvern tul dawn l-aħħar ġimgħat li jolli l-prezz tal-gass, tad-diesel u tal-petrol. Id-dimostrazzjoni bdiet tal-ħabta tas-sitta ta' filgħaxija minn Bib il-Belt tul triq ir-Repubblika, immexxija mill-mexxej Laburista Joseph Muscat, akkumpanjat minn Martu Michel, flimkien maż-żewġ deputati mexxejja. Fl-indirizz tiegħu il-mexxej Laburista qal li l-Gvern huwa wieħed inkompetenti li jrid li l-poplu jħallas għad-deċiżjonijiet żbaljati tiegħu. Jew xaq ta' dawl għal dan il-pajjiż tagħna. Aħna nemmnu f'pajjiż fejn nistgħu nibnu mill-ġdid il-mobilità soċjali. Fejn inti jekk titla' l fuq fis-soċjetà. Taspira li tirnexxi. Taspira li wliedek ikunu aħjar minnek. Semma l-paga doppja li ta' l-Gvern lill-Kabinett u kif dawn il-flus kienu jgħinu lill-familji fil-bżonn li żgħażagħ fl-edukazzjoni tagħhom u lil ħafna anzjani li ma jistgħux jilaħqu mal-ispejjeż. Iżda dan il-moviment għandu viżjoni għal Joseph Muscat u ħabbar numru ta' proposti. Fosthom jittieħdu passi serji biex il-ġenerazzjoni ta' warajna tuża l-enerġija alternattiva, tiddaħħal it-trasparenza fix-xiri taż-żejt u titnaqqas id-dipendenza fuqu. Il-power station ta' Dellimara tinqaleb minn heavy fuel oil għal waħda li taħdem bil-gass. Tiddaħħal azzjoni soda biex kulħadd jieħu li ħaqqu imma l-konsumatur iħallas biss il-prezz u tingħata għajnuna lill-familji kollha. Jekk taf dawna bit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, aħna nkunu hemm jien l-ewwel wieħed nerfa' magħkom u nqassam lilkom għax dak huwa xogħli. U għatem l-indirizz tiegħu b'messaġġ ta' kuraġġ lill poplu Malti biex jibqa' maqut għaliex jasal żmien fejn il-pajjiż ikollu direzzjoni ġdida. Il-pajjiż la huwa tiegħek u laqqas tiegħi. Il-pajjiż huwa tal-poplu Malti u għawċ ikollu kemm hu. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia qal li dan il-Gvern huwa wieħed bla morali, bla direzzjoni li tilef kull sens ta' onestà. Il-Gvern seraq lill poplu Malti qal Anġlu Farrugia hekk kif daħħal taxxi moħbija matul dawn is-snin u issa tikompli jifni lill-poplu b'aktar żidiet fil-prezzijiet. Kellimna maħut mill-eluf ta' persuni li nġabru lejla fil-Belt Valletta dwar ir-raġuni għalfejn niżlu għal din id-dimostrazzjoni paċifika. Naħseb jiena li toqgħod id-dar, gerger u tagħmel xejn ma jwassal għal xejn, li qegħdin hawnhekk qegħdin nuru anke jekk ma jinbidel xejn, imma qegħdin nuru li l-poplu mhuwiex kuntent u hawn nies bl-elufaw li l-poplu mhuwiex kuntent bil-mod kif qed jiġi gvernat dan il-pajjiż. Ma nafx kif ilaħħaq bil-paga minima. Irrid jgħallem it-tfal l-iskola, jlibbishom u jitmaħħom hu. Naħseb in-nies ħarġet għal xi raġuni biex tipprotesta kontra l-ineffiċjenza ekonomika u ovvjament għax ixraqilha ħajja aħjar nimmaġinaw. Jiena llum il-ġurnata pensjonant għamla. Qabel fi żmieni meta kienet dan imma ma kienet tajlili. Illum il-ġurnata qassigal it-tfal in-neputijiet ma nista' nagħti biex tajthom naqa' tal-Christmas. Kelli noqgħod imċada minn ħafna affarijiet. Niju dil-fat li l-enna zjedna 1.06 sensu. U 600 naħseb li dik bizzajja biex tixda protesta. Iva il-ħruġ titraqqas ma serviks il-paga ma għal-pensjoni ma tkunx tista' servik. Titqis kollox kull ma tixtri titqisu. Malta kollha tgerger, għallu da ma jindunax. Jew nkellu komtu biżejjed. Kuljum li 11 sena ilu rix bil-pensjoni. Allum 11 sena wara pensjoni ma l-istess. Naħseb li kulħadd għandu joħroġ għax dawk in-nies li għadu ġewwa u għadhom ma ħarġux qegħdin juru li huma ferħanin bis-sitwazzjoni. Jekk ma nibdewx nagħmlu pass biex dal-Gvern noruħ li aħna mdejqin f'din is-sitwazzjoni, ma nistax ngħidlek li laqas nistgħu nagħmlu konna morru niklu darba f'xahar laqas neffordjaw. Xtejt il-dawk li jgħidu li daw dimostrazzjonijiet ma jfissru xejn. Għalih nejwa.